Illum qegħdin ġewwa Marsa Xlok għaliex huwa l-ewwel ħadd minn meta bdiet ir-restrizzjoni li biex tidħol ġo-restorant trid id-doża tal-booster. Ġejna hawnhekk biex naraw il-proċess u l-andament ta' din ir-restrizzjoni l-ġdida. Kienu bosta familji li l-ħadd irħew lejn Marsa Xlok għall-ikla ta' nofsinhar u News tkellem ma' diversi persuni li kellhom reazzjoni pożittiva għal miżura taċ-ċertifikat tal-booster biex wieħed jidħol f'ristorant. Ħafna qalulna li ħassewhom aktar siguri li madwarhom ikun hemm nies imlaqma kontra l-coronavirus. Toġobni ħafna, għax tilqaw. Iva, iktar safe. Li tkun taf li n-nies huma vaccinati tkun iktar safe. Ħafna sejfu. Aħjarek u dik l-importanti għalina aħna nifrankaw naqdan il-martu kollu. Iktar nsibni sejfu. Najta hawnhekk qed aħjar ma mhux narġa' nibla ħajewe. Fjum impenjattiv hekk kif l-imwejjed malajr imtlew diversi sidien ta' ristoranti għalulna li huwa proċess faċli ħafna biex jiċċekkjaw il-validità taċ-ċertifikat tal-booster. Ħafna nies qed jikkoperaw ma' di s-sistema ġdida xi japprezzaw li hija xi ħaġa li ġejja mill-gvern ċentrali mhux mir-restorant per se. Allura jkunu willing li juruna ċertifikati, niskenjawhom, naraw li kollox qiegħed orrajt pretty much fast moving. Jiġifieri n-nies juruna ċertifikati poġġu u nkomplu. Ipoġġu bil-qiegħda li tolbhom iċ-ċertifikat ġeneralment min għandu ċertifikat kulħadd ħajoħroġ jiekol għaliex min m'għandux ovvja jgħid li mhux ħajaċċettawni. Ma mhux problema, is-social distance biċċot issa u mejda eżempju ta' 10 jistgħu joqogħdu flimkien la jkunu bil-booster. Qalu wkoll kif il-fatt li ma baqax distanza soċjali bejn l-imwejjed jgħin ħafna lis-sidien biex jkomplu jimxu il-qudiem wara l-pandemija. Bħabba li qed tonqos ukoll id-distanza bejn l-imwejjed, nkunu nistgħu iktar ndaħlu n-nies. Allura bħala mill-lat ta' business kun tista' tgħinek ukoll li tista' ddaħħal iktar nies għax fl-aħħar mill-aħħar il-business huwa biex jagħmel flus u hekk jistgħu jaħdmu anke aktar impjegati għax fejn qabel konna qed innaqsu l-ammont ta' nies li jistgħu jaħdmu. Issa nkunu qed nibdew nerġgħu nistgħu nżidu kemm jistgħu jaħdmu nies magħna. Għajnitin aħjar aħjar. Għax hekk ma jkunux mifrudin in-nies u jekk kellek ġiex timwejjed nieqsin tista' żżidhom. Ħalli nippruvaw inġibu dik li tlifna.